Noel Mifsud Bonnici li saf aggredit minn numru ta' partitarji nazzjonalisti fil-Ħamrun waqt il-Marċ ta' San Gaetano quddiem il-qorti kkonferma kif l-aggressjoni nqalet minħabba l-preżenza tal-kap nazzjonalista Bernard Grech. Dan kif il-ġimgħa komplet tinstema' l-kumpilazzjoni brabta mal-istess każ u li għalih qed jidher l-akkużat Andrew Attard. Attard ta' 48 sena tiġi mixli li dakinhar allegatament weġġa' gravi lil Noel Mifsud Bonnici, tant li l-vittma kellu bżonn jiġi operat f'siequ. Fil-fatt fis-seduta tal-ġimgħa xed il-vittma nnifsu Noel Mifsud Bonnici, illi spjega kif dakinhar tal-Marċ ta' San Gaetano fil-Ħamrun huwa tela waħdu imma ltaqa' ma' numru ta' ħbieb flimkien magħhom kien hemm ukoll il-kap nazzjonalista Bernard Grech. Quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo x-xhud spjega wkoll kif ħin minnhom il-grupp iddeċieda li jmur jieħu xi ħaġa mill-każin tal-Partit Nazzjonalista. Mifsud Bonnici kompla jispjega kif huma deħlin fil-każin forma ta' linja hekk kif kien hemm ħafna nies, il-barman Manuel Attard waqqaf lil min kien tiela għaliex ra li l-kap nazzjonalista deħel fil-każin. Ix-xhud spjega wkoll kif Paula Mifsud Bonnici kienet kelmet lill-istess barman u avżatu li kien ġej il-kap. Bernard Grech kien diġà marlura umiljat, spjega Mifsud Bonnici hekk kif irrakkonta li eżatt wara għall il-barman għallum ħallejta Manuel din. Kien hemm li x-xhud kompla jispjega kif l-argument eskala biżewġ persuni joffendu lil xulxin. F'mument minnhom ix-xhud spjega wkoll li l-barman qallu lil Mario De Marco biss tridu hawn, dan kif in-nies fil-każin huma magħrufa l-qrubija tagħhom mal-eks viċi kap nazzjonalista Mario De Marco. Mifsud Bonnici kompla jispjega kif imbagħad aggredew żewġ persuni li minnhom seta' biss jidentifika lill-akkużat, jiġifieri lil Andrew Attard. Ix-xhud spjega li l-persuna l-oħra ma rnexxilux jidentifikah. Il-każ mistenni jkompli fi 17 Ottubru.